Il-kelma sinodu hija kelma antika ħafna fil-Knisja, fil-fatt ġejja mill-ewwel żmien tal-Knisja. Għal ħafna snin sinodu kien jirreferi għal sinodu tad-djoċesi. Għandna sinodi tad-djoċesi antika ħafna fil-fatt. Iktar reċenti, jiġifieri lejn l-aħħar tal-Konċilju Vatikan II, Papa Pawlu VI kien waqaf is-sinodu tal-Isfijiet. U allura hemmhekk għandek żewġ realtajiet, sinodu tal-Isfijiet biex jiltaqgħu flimkien rappreżentanti tal-Isfijiet mill-dinja kollha jitkellmu mal-Papa u hemm jgħinu l-Papa anki direzzjoni pastorali tal-Knisja. Sinodu tad-djoċesi huwa jiltaqa' flimkien mal-isqof tad-djoċesi rappreżentanti għal ġid pastorali tal-Knisja lokali. Allura dejjem għandek din il-laqgħa flimkien ta' rappreżentanti tal-poplu ta' Alla, nafu l-kelma u xek sinodu tfisser mixja flimkien, imma mbagħad ovvjament din qed napplikaw anki għal din laqgħat flimkien li jsiru dejjem għal ġid tal-Knisja stess. Fil-Knisja lokali għandna tradizzjoni li tmur lura għal ħafna sekli, però iktar reċenti is-sinodu li sar bejn l-1999 u l-2003 kien l-ewwel wieħed wara l-Konċilju Vatikan II u l-ewwel wieħed wara ħafna snin. Is-sinodu tad-djoċesi ta' Malta hemm differenza naturalment ħafna bejn kif isir issa u kif kien isir qabel. Imma llum is-sinodu huwa esperjenza mill-iktar importanti fil-Knisja u anki jinvolvi jipprova lil poplu kollu ta' Alla. Fis-sinodu tal-Isfijiet li qed isir bħalissa għandna proċess li beda żmien ilu li bih il-Papa xtaq li jinvolvi l-Knisja kollha. B'xi mod nistgħu ngħidu li l-Papa x'għamel? Ħa metodu li żviluppa f'dawn l-aħħar 50-60 sena fil-mod kif isir sinodu fid-djoċesi. Jiġifieri l-ewwel konsultazzjoni kbira, imbagħad il-laqgħat tal-Assemblea, imbagħad id-direzzjoni pastorali permezz ta' dokumenti pastorali. Ħa dal-metodu u qed japplikaha l-Knisja kollha universali. Mela l-ewwel saret ħidma ta' konsultazzjoni fuq bażi lokali ta' djoċesi, il-konferenzi episkopali. Imbagħad kien hemm laqgħat kontinentali li ġabbru dak li ħarġu minn diversi esperjenzi anki ta' knejjes lokali. Issa wara l-kontinentali qed isir dan li huwa l-Knisja Universali. Allura qed naraw li l-Papa b'dal mod irid li kemm jista' jkun tipparteċipa l-Knisja kollha fir-realtajiet differenti tagħha. Jiġifieri n-nies iħossu li huma parti importanti mill-poplu ta' Alla. Il-sinodalità fil-fatt torbot ħafna ma' dak li qed isir fil-Knisja f'Malta li beda naqra qabel mal-Papa Franġisku sejjaħ il-Knisja kollha għas-sinodu permezz tad-dokument ekleżjali Knisja waħda vjaġġ wieħed. U dak kien eżatt l-iskop li aħna bħala Knisja waħda nagħtu s-sem tagħna il-kol kemm aħna, semmejna dawk l-14 Knisja illi tisma', Knisja li tilqa', Knisja li takkumpanja, Knisja illi toħroġ. Dawn huma li l-Papa stess isemmi fl-eżortazzjoni tiegħu fuq il-ferħ tal-Evanġelju. U b'dan mod il-Knisja kollha tkun qed tipparteċipa bħala Knisja waħda vjaġġ wieħed. Issa kieku kellna ngħidu sinodalità xi tfisser huwa proprju hekk. Knisja waħda li qiegħda vjaġġ wieħed.